Fl-istess jum li fih tlestew xogħlijiet estensivi fi triq Manuel Dimek f'Għall-Qormi ingħata bidu għal proġett ieħor ta' xogħlijiet fuq roundabout f'Ħalluqa. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borch qal li l-proġett ta' triq Manuel Dimek sar b'ritmu maġġel ħafna f'inqas minn 3 xhur u ta' nifs ġdid lis-sewwieqa kif qegħdin iqattaw 30% tal-ħin inqas fit-traffiku f'dik iż-żona. Huwa qal li minn din it-triq jgħaddu mal-2300 karozza u 316 trak jew inġenji kbar fis-sija. Il-Ministru qal li dan ipoġġi wkoll sfida fuq ir-roundabout fi triq Ħall-Qormi f'Ħalluqa li għalhekk ser tkun qed tingħata attenzjoni immedjata. Ftit mijiet teluf illi fil-verità ser ikunu qed isewwu id-diżinn jiena ngħid mhux ideali mhux xieraq għal din it-triq illi kien sar fil-passat fejn kienet il-policy tal-gvern u tal-awtorità dak iż-żmien illi jdejjaq, illi jċekken u rridu issa naraw kif nirridiżinjawhom u nimplementaw x-xogħlijiet. Il-perit tal-proġett Robert Zerafa għalli issa li l-andament ta' traffiku fi triq Manuel Dimek sar aktar mexxej ser jissokta x-xogħol fuq din ir-roundabout biex imbagħad il-pjan jaqgħad kollu minn tarf sa tarf. Hawnhekk li se jsir se tiċċekken is-sajż tar-roundabout b'mod li tkun tista' takkomoda żewġ lanes madwarha u allura l-vetturi jkunu jistgħu jużaw daw iż-żewġ lanes concurrently ma' xulxin u għalhekk il-roundabout l-istess roundabout tkun tista' tieħu iktar capacity. Se jsir anki twessih fil-proprjetajiet aġġaċenti u dan naturalment qed isir b'effort kbir biex kemm jista' jkun l-ispazju tar-roundabout jikber. Mistoqsi minn One News dwar l-inkonvenjenz li nħoloq kawża ta' dewmien fix-xogħlijiet fi triq Kakija Żammit fiż-Żejtun, il-Ministru Borch qal li huwa ta' diżappunt għal daw kollha li jkunu ilhom snin twal jistennew biex issir it-triq. L-awtoritajiet jafu b'dan kollu, il-Gvern huwa mdejjaq daqstant ieħor bid-dewmien u qed naħdmu sabiex kemm jista' jkun malajr dawn ix-xogħlijiet jaslu fit-tmiemhom. Dwar dewmien fix-xogħlijiet fi triq ix-Xarolla Żurrieq, il-Ministru Borch qal li x-xogħol ħa aktar milli mistenni minħabba fdalijiet arkeoloġiċi illi nstabu fuq is-sit.